il-kantant residenti tagħkom Sani tal fuq il-Monti. Le. Sani Monti huwa l-isem tal-kantant mhux Sani ta' fuq il-Monti. Norman Hamilton, veteran ta' xandir, b'esperjenza ta' aktar minn 50 sena fix xandir, b'esperjenza twila fuq Xandir Malta u l-Istazzjon Nazzjonali Radio Malta. Fl-1961 sar l-ewwel u l-uniku disk jockey Malti mal-British Forces Broadcasting Service u 3 snin wara beda jaħdem bħala produttur u preżentatur tal-programmi ma' Central Office of Information f'Londra. Bejn l-1967 u l-1973 kien il-producer u l-preżentatur tal-ewwel programm diretta filgħodu li qatt sar fuq Rediffusion u Radio Malta. Wieħed mill-iktar programmi kbar li għamlu suċċess fuq Xandir Malta kien Sibtijiet flimkien li kien programm televiżiv ta' 7 sigħat fil-ġimgħa bis-sem ta' Martu Josette Hamilton li wkoll għandha snin twal ta' esperjenza fix-xandir. F'dan il-programm ħadu sem bosta veterani fosthom Susan Malveni u Father Hilary Taljaferro u anke artisti internazzjonali bħal Cliff Richard. Sibtijiet flimkien kien ukoll idea ta' kif niftħu t-televizjoni mhux biss mis-6 sa' 11 kuljum, imma wkoll matul il-ġurnata. U għalhekk kienet l-idea li nagħmlu programm maratona bħalma hu Sibtijiet flimkien. Wara snin twal fuq l-Istazzjon Nazzjonali Norman Hamilton għamel snin jipproduċi u jippreżenta programm ieħor popolari bla aġenda fuq One Television. Episodju importanti wkoll kien meta bejn l-2013 u l-2018 serva bħala l-Kummissarju Għoli ta' Malta f'Londra b'memorji sbieħ li kellu mar-Reġina Elizabetta II meta ppreżenta l-kredenzjali tiegħu u anke assem tiegħu biex għen u ta' support lil tant pazjenti Maltin li telgħu għall-kura f'Londra. Min barra l-esperjenza tiegħu fix-xandir, Norman Hamilton kien ukoll ta' suċċess fin-negozju tat-turiżmu fejn fl-1992 kien waqqaf l-aġenzija tiegħu Hamilton Travel li għadha topera sal-lum. Matul is-snin Norman Hamilton għen għatta kantanti lokali minħabba l-kuntatti tajbin li kellu ma' diversi producers, awturi u aġenti tal-mużika Taljani. Norman dejjem ħadem jitfit ma' Martu Josette u kien joss ħafna lill-familja tiegħu, speċjalment lil uliedu bniet Davinja u Jasmine.